B'investiment ta' madwar 200,000 euro l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu se tirrestawra l-binjiet antiki li hemm fid-daħla tal-Bib Victoria fil-Belt Valletta. Fil-passat din il-parti tal-belt kienet ta' importanza kbira e kif għal snin twal servit bħala l-entratura prinċipali għall-kapitali Maltija mill-Porti l-Kbir. Min-naħa l-oħra kienet isservi wkoll bħala mutur ekonomiku b'saħħit tal-belt peress li diversi bejjija kienu jarmaw is-suq. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-perit Kevin Fsadni spjega li dan il-proġett se jerġa' jġib lil dawn il-birjiet storiċi fil-glorja tagħhom. L-idea hi li nirrestawraw il-faċċati ta' dawn il-postijiet biex terġa' tirrikrea dik l-atmosfera oriġinali u nostalġika li kien hawn tal-belt. Bażikament li ħajtnatfu il-faċċati, ħanneħħu ovvjament jitnatfu minn ħadid żejjed u jissewwa l-ħsara. Mbagħad ħanerġgħu nippruvaw nirrikreaw anke il-kulur illi kien hemm oriġinarjament. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija saħaq kif fis-sfond ta' pandemija għaddejjin b'ħidma kontinwa sabiex meta l-eluf ta' turisti jerġgħu jibdew jiġu lejn pajjiżna isibu Malta isbaħ u aħjar. Hawnhekk huwa saħaq li dan ir-restawr ser jiġbed leħ it-turisti li jaslu Malta bil-cruise liners. Aħna nemmnu li b'dan il-mod it-turisti se jkollhom esperjenza aktar holistika tal-belt li saret destinazzjoni fiha innifisha. U allura se jgħin ukoll anki turiżmu permezz tal-cruise liners. Għax issa wieħed mistenni wkoll li kalla jrid meta nispiċċaw dan l-eżerċizzju ta' restorazzjoni mbagħad it-turisti jkunu jistgħu jidħlu l-belt minn din il-parti li se tkun sabiħa ħafna restawrata. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat ukoll li dan l-investiment huwa l-ewwel wieħed minn sensiela ta' proġetti oħra f'dawn l-akwati. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo tenna li permezz ta' proġetti simili il-Gvern se jassigura li l-belt kompli tkun ġawra u fl-istess waqt terġa' tqajjem l-attività u l-ħajja f'dawn iż-żoni.